Ты хочешь быть отважным, окна открыть, силы собрать в кулак, но в тишине твой голос. Ir-Russja rebħet il-Junior Eurovision Song Contest li sar illum wara nofsinhar fil-kapitali tal-Ġorġja, Tbilisi. Il-kantanta Polina Poguzevic rebħet il-festival b'total ta' 188 punt. Ready to have fun. Intant Malta ġiet fid-disa post iżda ġiet it-tieni mill-vot tal-pubbliku. Konfidenza blatar fil-kantant Malti Gianluca Cilia ta' interpretazzjoni eccellenti tal-kanzunetta Dawra Tont. Sa dan it-tant din is-sena l-vot tal-pubbliku sar għall-ewwel darba permezz ta' votazzjoni online. Jidher li għal xi ħin kien hemm xi problemi fis-sistema tal-votazzjoni, tant li anke l-organizzaturi ikkonfermaw dan. Flimkien mat-tim tal-Istazzjon Nazzjonali tal-Ġorġja kien hemm numru ta' Maltin li kellhom sehem kbir fil-produzzjoni tal-festival.